Il-Karnival ta' din is-sena se jkun qed isir darbtej. Ħabbar dan il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn wara nofsinhar minn ġewwa l-Muża. Il-Karnival se jkun qed isir darbtej hekk kif barra il-Karnival ta' Frar li se jsir b'mod ridott għal din is-sena biss se jkun qed isir karnival kif nafuh b'mod normali bħal qabel il-pandemija bejn l-20 u 22 ta' Mejju li ġej. Il-Ministru Herrera qal kif dan se jsir hekk kif ir-restrizzjonijiet bħalissa qed jitnaqsu. Dr. Herrera spjega kif il-karnival huwa importanti u qal kif il-Gvern tul dawn l-aħħar sentej ħadem biex iżomm ħaj it-tradizzjonijiet Maltin. Jelevaw il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna. Però ukoll jiservu bħala attrazzjoni qawwija lil barrani biex jiġijaw, it-turizmu. Jgħin ħafna it-turizmu. Apparti li jagħti sens ta' identità lil pajjiżna. Il-Karnival huwa fost l-aktar avvenimenti mistennija mill-poplu tagħna jitgawda minn eluf ta' nies u allura il-Karnival jrid jingħata l-importanza tiegħu. Id-direttur artistiku tal-Karnival, Jason Busuttil, qal kif fil-Karnival ta' Frar se jkun hemm programm interessanti li se jkompli iżid ma tas-sena li għaddiet. Fost dawn se jkun hemm 22 installazzjoni u anke se jkun hemm diversi konkorsi f'diversi lokalitajiet. Hekk kif il-Gvern qed jaħdem sabiex il-Karnival jinfirex madwar il-pajjiż kollu. Fil-Karnival ta' Frar se jkun hemm esebizzjoni ta' kostumi tal-Karnival u anke wirja ta' fotografija li se tkun qed issir fi spazju kreattiv. Jason Busuttil spjega wkoll kif ġewwa t-Teatru Manwel se jsir festa ta' tfal fejn se jitalmu dwar l-istorja tal-Karnival. Intqal kif se jsiru attivitajiet matul il-ġurnata tas-Sibt ġewwa il-Villaġġ tal-Artiġjanat f'Taqali. Hawnhekk ġie spjegat kif dawn l-attivitajiet se jkunu qed isegwu l-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa b'rabta mal-pandemija. F'kummenti ma' One News, id-direttur artistiku tal-Karnival qal kif id-dilettanti tal-Karnival huma sodisfatti b'din l-aħbar li l-Karnival se jkun estiż u semma l-attivitajiet li se jsiru fil-Karnival ta' Mejju. Ta' minn ngħidu li l-Karnival ta' Frar kien ħajkollu nieqes il-kompetizzjonijiet ta' sfin li din is-sena investejna bi kbir fihom, imma ovvjament l-affarijiet tal-Covid tafahom lura wkoll u mhux permessi li jsiru għax bħalma jaf kulħadd anke l-festi u l-attivitajiet Marjani ħajsiru kollha wara April. Allura ridna niddentifikaw data illi nagħmlu f'Mejju. U f'Mejju ovvjament ħadd intrema l-pjazza ħa naraw dawk il-kostumi u dawk l-isfilati sbieħ ġewwa l-Belt Valletta li żgur ħajkun karnival kolorit kif nafu nagħmlu aħna l-Maltin. Id-direttur ta' Festivals Malta, Annabel Stivala, qalet kif l-aħħar karnivar iċċelebrat mod tradizzjonali kien sentej ilu. Qalet kif matul dan iż-żmien Festivals Malta ħadmet sabiex iżżomm ħaj il-Karnival. Qegħdin ħerqana ħafna biex naraw ix-xogħol sabiħ li hemm, kemm f'kostumi, kemm fi floats. Il-floats il-karriet in-nies jistgħu jarawhom ukoll fi Frar fil-dati normali tal-Karnival fejn ħajkunu qegħdin madwar il-belt kollha u anke villaġġi oħra u rħula u allura hemmhekk jistgħu jarawhom u japprezzawhom aktar mill-viċin. Preżenti wkoll matul din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm iċ-Chairman ta' Festivals Malta, Norman Hamilton, huwa nnota kif it-tradizzjoni tal-Karnival se tibqa' ħajja hekk kif Festivals Malta qed tagħmel diversi workshops sabiex aktar nies jitalmu u jkunu parti mill-Karnival.